Dan huwa Supernova Radio miegħi Tony Camilleri illum il-ħadd il-11 ta' Wissu 1991 qed tinkiteb storja ġdida. Nhar il-11 ta' Wissu tal-1991 l-ewwel darba li l-istazzjon tar-radju ta' One beda jxandar. One Radio huwa ta' kumpanija semmija 24 sija kuljum batta programmi ta' diskussjoni dwar ġrajiet kurrenti, programmi oħra ta' informazzjoni u programmi b'bażliet mużikali vari li jolqtu l-gosti ta' kulħadd. Fil-31 anniversarju il-kap ta' One Radio Clint Bajada għalli biex dan l-istazzjon jibqa' jikseb is-suċċessi ħares lura lejn il-prinċipju ewlieni għalfejn kien inħoloq. Fil-fatt, One Radio minn dejjem kien l-istazzjon li jwassal l-informazzjoni f'dak li għandu xaqsam maħbarijiet u programmi ta' ġrajiet kurrenti, programmi ta' mużika, programmi ta' divertiment u minkejja li d-dinja nbidlet, l-affarijiet qed jinbidlu, aħna qed naġġornaw ma' żminijiet. Dan kollu qed itina riżultati tajbin. Fil-fatt, il-bieraħ ħadu kemm ħareġ stħarriġ tal-Awtorità tax-Xandir u wara kemm One Radio baqa' b'saħħtu u allura ta' dan kollu aħna nkunu kburin nirringrazzjaw lis-semmija u dawk kollha li b'xi mod jew ieħor kienu parti minn din l-istorja ta' 31 sena.